Nhar l-erba' fil-Parlament se jkunu qed jittieħdu żewġ voti importanti dwar żewġ mozzjonijiet preżentati fl-aħħar ġimgħat miż-żewġ naħat tal-Kamra. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'messaġġ li wassal lejlet it-teħid ta' dawn il-voti sqal li l-mozzjoni preżentata mill-Labor dwar l-inkjesti maġisterjali se tkun qed tieħu mid-drittijiet tal-poplu filwaqt li l-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar l-għoli tal-ħajja se tkun qed tagħtina kwalità ta' ħajja aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif fl-aħħar ġimgħat l-oppożizzjoni għażlet li tiddiskuti fil-Parlament il-ġlieda kontra l-għoli tal-ħajja sabiex tinstab soluzzjoni u bekk il-poplu Maltu Għawġ ma jibqax ibati minn din il-kriżi. Fil-fatt resqu numru kbir ta' proposti u idejat li l-Gvern sfortunatament qed jagħżel li jibqa' jinjora u minflok jiffoka fuq il-liġijiet tal-inkjesti maġisterjali. Għada quddiem il-Parlament għandna żewġ voti. Vot fuq mozzjoni tal-Gvern li jrid joħodlok id-drittijiet tiegħek, jrid joħodlok id-dritt li tkun taf il-verità, jrid joħodlok id-dritt illi titlob investigazzjoni f'inkjesta maġisterjali. Imbagħad hemm vot ieħor fuq mozzjoni tagħna tal-Partit Nazzjonalista tal-Oppożizzjoni biex inkunu nistgħu ngħinu lin-nies fejn tidħol l-għoli tal-ħajja, fejn tajna soluzzjonijiet lill-Gvern. Differenza bejn Gvern li huwa medi biex jiddefendi lilu nnifsu u biex inħoddlok id-drittijiet u oppożizzjoni li aħna konċentrati biex inkomplu naħdmu għalik. L-appell tiegħi għall-Gvern huwa li jivvotaw magħna, jivvotaw favur il-poplu. Il-voti tal-erba' se jkunu qed jittieħdu fil-Parlament fi tmiem is-seduta l-ħabta tas-7 ta' filgħaxija.